Isem tal-Missier u tal-Ibn u tal-Ispiritu Santu Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u laqta fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Dawret nagħti merħba lilkom li għalli tirrappreżentaw gruppi oħra, insellem u nagħti merħba li minn segwina live on Facebook. Hija ħaġa sabiħa kif kienet jgħid Mario li l-miliet tagħna niċċelebrawh bil-misteru li hu, il-misteru ta' Ġesu preżenti f'wostna. Permezz dan l-Ewkaristija Ġesu ħerġa' jsir preżenti. U aħna bil-fidi rridu nilqgħu anke fil-ħajja tagħna. Biex l-Ewkaristija tagħna tkun moġuba quddiem Alla jew narfu li aħna midinbin ma maħbubin minnu. Nistqallalla li jista' kollox u lilkom ħutli li jiena nirħafna b'ħsieb bil-kliem u bl-għamil u billi ħallejt mirjiedi tiegħi bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob il-Mazza Marija li hemm Verġini l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħutli biex tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Ħedna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Tinamlu l-Quddisa tal-Ġili tal-Miliet li hija l-ewwel Quddisa minerva ta' nhar il-Miliet, għalhekk ħanejdu l-Glorja. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smerwiet u paċi fl-art bnedmin perpetajja. Infaħruk, inrekkuk, nadorawk u natuġġiek, nraddulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, mulej Ibn waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, int li tineħħi d-nubik tad-dinja ħenna lina, int li tineħħi d-nubik tad-dinja il-qatt tal-tagħna, int li qiegħed fuq l-yamin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek Qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu, ma l-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Nitolbu. ħaffef nitolbuk mulej Ġesu la tiddawwarx biex aħna li nittamaw fiċ-ċubitek ikollna għajnuna u l-faraġġ tal-miġġa tiegħek. Int li intalla u tgħixu s-salt tal-Malla l-Missier flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Il-mulej għax-xaqbik. Qari mill-ktieb tal-Profeta Isaija. Minħabba f'Sion ma nedix, minħabba f'Ġerusalem ma niskoċ, sa ma tfeċ bħal dija l-ġustizzja tagħha, tħeġġeġ bħal toċċa is-salvazzjoni tagħha. Il-ġustizzja tiegħek qed jaraw għall-ġnus u s-seħħ tiegħek jaraw fis-slatin kollha. B'isem ġdid qed isejħulek, isem li qed jażlu f'omm il-mulej. Qed tkun kuruna ta' ġmiel fit il-mulej. U diadema ta' sultan fit Alla tiegħek. Ma jgħidulekx aktar l-abbandonata, lanqas lill-artek l-imħabta, lilek għad isejħulek għax tifija u lill-artek għad jgħidula għarusa għax l-għaxqa tal-mulej fik u artek għad titgħarras. Għalma għarus jitgħarras xebba, hekk jitgħarsek il-bennej tiegħek. U bħalma l-għarus jitaxxaq marustu, hekk jitaxxaq bik Alla tiegħek.
Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Najdu flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Intet mulej, għamilt patt mal-mażul tiegħi, ħlift lil David il-qaddej tiegħi, jien nagħmel li nislek jibqa' dejjem, li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tron tiegħek. It-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. Ħin il-poplu li jaf jgħajjad bil-ferħ, li jimxi mulej fid-dawl ta' wiċċek. Bismek jitennew il-jum kollu u bil-ġustizzja tiegħek jifirħu. Ngħidu flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. U sejjaħli, int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tieba tiegħi nżomma fuq u għal dejjem, u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. Ngħidu flimkien, it-tieba tal-mulej irrid dejjem nanni. It-tieni qari. Pawlu jixed għal Kristu bin David. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta ġie f'Antiokia ta' Pisidja, Pawlu qam fis-sinagoga, għamel sinjal bidu u beda jitkellem. Nies ta' Iżrael u intom il-ġnus li tibżgħu minn Alla, isimgħuni. Alla ta' dan il-poplu ta' Iżrael għażel lill-missirijietna. Meta l-poplu kien jgħix f'art barranija fl-Eġittu, Alla għamlu poplu kbir u ħarġu minn hemm bil-qawwa ta' Drieħu. Meta mbagħad neħħa lil Sawl, qiegħed bħala sultan tagħhom lil David li għalih ta' din ix-xhieda. Sibt lil David bin Ġesse, raġel skont qalbi li jagħmel dak kollu li rrid jien. Min nisel ta' David, Alla skont il-weda tiegħu ġib għal Iżrael Salvatur li hu Ġesu. Qabel il-midġa tiegħu Ġwanni ħareġ ixandar ma' mudija ta' ndiema lill-poplu kollu ta' Iżrael. U meta kien wasal fit-tmiem il-ħidma tiegħu, Ġwanni qal: jien minix dak li intom taħsbu li jien, imma araw warajja ġej wieħed li jien anqas jidħol l-inħoll il-qorq tal-ġilejh, il-kelma tal-mulej. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Għada jinqeret il-ħażen tal-art u jsalta fuqna is-Salvatur tad-dinja. Alleluja. Alleluja. Il-mulej magħhom. Bidu tal-Evanġelju mqaddes kont San Mattew. Ktib in-nisel ta' Ġesu Kristu bin David bin Abram. Abram nissel lil Iżak, Iżak nissel lil Ġakob, Ġakob nissel lil Ġuda u lil Ħutu, Ġuda nissel lil Fares u lil Żarah minn Tamar. Fares nissel Hesson, Hesson nissel Aram, Aram nissel Aminadab, Aminadab nissel Naħson, Naħson nissel Salmon, Salmon nissel Boaz minn Rahab, Boaz nissel Obed minn Rut, Obed nissel lil Ġesse, Ġesse nissel lil David is-Sultan. David nissel lil Salamun mill-mara ta' Urija, Salamun nissel lil Robam, Robam nissel lil Abija, Abija nissel lil Asa, Asa nissel lil Ġosafat, Ġosafat nissel lil Ġoram, Ġoram nissel lil Użija, Użija nissel lil Ġotam, Ġotam nissel lil Ahas, Ahas nissel lil Heżekija, Heżekija nissel lil Manassi, Manassi nissel lil Amun, Amun nissel lil Ġosija, Ġosija nissel Ġekonija u l-Ħutu kien żmien l-eżilju f'Babel. Wara eżilju f'Babilonja, Ġekonija nissel Salatiel, Salatiel nissel Zorobabel, Zorobabel nissel Abihud, Abihud nissel Eljakim, Eljakim nissel l-Azor, Azor nissel l-Sadok, Sadok nissel l-Akim, Akim nissel l-Elihud, Elihud nissel l-Elazar, Elazar nissel l-Mattan, Mattan nissel l-Ġakob, Ġakob nissel l-Ġuseppi, il-raġel ta' Marija, li minna twielet Ġesu li sejħulu il-Messija. Mela nisel kollu kien minn Abram sa David 14 nisel, minn David sa l-eżilju 14 nisel, mill-eżilju sa l-Messija 14 nisel.
It-nissil ta' Ġesu l-Messija sar hekk Ummu Marija wara li tarseb minn Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien saret bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u ma rridx ixandara quddiem kulħadd għamel ħsieb li jbagħatha bil-moħbi tan-nies. Meta kien għadu qed jaħsibha, dellu anġlu tal-mulej fil-ħolm u għallu Ġuseppi bin David, xejna tibża tiegħu għandek il-Marija b'Martek, għax dak li tnissel fiha ġej mill-Ispirtu Santu. Jisej jkollha eben u inti semmih Ġesu għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dulietu. Dan kollu ġara biex iseħħ dak li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal ara x-xebba tnisser u jkollha eben u jsemmuh Immanuel li biex jfisser Alla-mana. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej u ħal martu għandu, imma baqa ma rafix sa ma kella eben u semmih Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Kif Jina bħalissa għet inservi għalċiprit il-belt u din is-sena il-belt batew ħafna, speċjalment il-ħwienet u hekk għaddew minn diffikultà anke diversi familji. U f'Novembru l-għadda mill-Valletta Cultural Agency provat toħloq naqra post biex in-nies tiġi tixtri lejn il-belt, tersaq lejn il-belt biex jgħinu anke l-komunità kummerċjali. U s-Sur Mikallef meta varadi l-ħaġa għal il-Covid mhux se jsir ilna il-miliet. U għala l-intenzjoni li speċi nkomplu ngħixu ħajja kemm jista' jkun possibbli, imma għamet kontroversja sħiħa. Però jienu niċċelebra l-avvent mal-komunità, flim minnhom irrealizzajt li għalkemm dak għala raġunijiet oħra ġifieri minn mitluf li tul nistgħu nimbottaw ħalli nkomplu ndawru r-rota nagħmlu l-affarijiet għaddejjin, kienet jgħid verità anke teoloġika li xejn l-ebda ċirkustanza ma tisraq il-miliet. Għax il-miliet hija ġrajja li seħħet Alla daħal fl-istorja tal-bnedmin, daħal fin-nisel tal-bniedem. U għalhekk San Mattew il-bidu tal-Evanġelju tiegħu jagħtina dan il-lista tan-nisel. San Luqa wkoll ma jibdaħ minn Adam dak, ma jibda minn Abraham, minn meda l-poplu, meda triq tal-figli. U allura la darba daħal din l-istorja u fil-nisel tal-bnedmin bidel kollox. Santi Prati kienu jgħidu dak li ħafu u salvaħ. U allura n-natura tal-bnedmin hija salvata. U allura naħseb jekk nirriflettu anke fuq din il-verità, xejn ma jista' jisir ilna il-ferħ u l-grazzja kbira li ġab il-miliet fil-ħajja tal-bniedem tad-dinja. Alla sar bniedem, Alla issa wieħed minna, Alla u magħna. U aħna nista jsaqsu meta tmur, pereżempju, funerali anke ta' daw tal-Covid u hekk, il-kelma tonqsok għaliex f'daqqa waħda mbagħad fil-basijat iċemplulek biex tmur malajr titflu biftit nies u da għassikuru kemm qabel. Ġifieri dawk il-mitej li mietu, familji tagħhom, dawk tgħidilhom din il-verità, naħseb tkun iktar diffiċli fiċ-ċirkustanzi li qed jgħixu, li qed jesperjenzaw, jifhmu s-sinifikat tagħha. Mija vera anke għalihom. Ġifieri mhux l-ebda ċirkustanza li Alla qrib tagħna ma biddiliex din il-ħaġa. Rajtu wkoll il-nisel ta' Ġesu. Il-għaliex il-bira il-Papa għamel katekesi sabiħa ħafna fuq il-miliet. Suġġerkom li taqrawha. U l-Papa qal meta tħares lejn il-ġrajja tal-miliet tinduna b'żewġ movimenti. Il-moviment tal-bniedem li jipprova minkejja il-fallimenti tiegħu, minkejja l-miżerja tiegħu, isib salvazzjoni, jintegra ruħu, isib l-integrità. U f'dan il-nisel
minnu biblista jinduna kemm hemm infinitajiet, Alla qiegħed anke bnies pagani l-istorja tas-salvazzjoni. In-nisa kollha għandhom xi ħaġa speċjali, inkluż Marija, ġifieri mhumiex mainstream. U minkejja kollox, permezz ta' dan in-nisel li mhux perfett, li fih il-limitazzjonijiet fih noqsiet fih nubiet, eżempju David nissel lil Salamun mill-mara ta' Urija, ġifieri dan qed jipproklama li Salamun għal-frott tal-adulterju, frott tal-fedeltà. Minkejja kollox, minn dik ir-razza għal joħroġ is-Salvatur. Allura, din il-movement li qed il-Papa li aħna nħarsu lejn il-ħajja tagħna ngħidu kemm fiha perfezzjonijiet kemm għandha, imma hemm dik il-ħeġġa biex aħna nsibu Salvatur, nsibu l-integrità tagħna personali. U minn oħra l-moviment ieħor Alla li jersaq lejna. Jersaq lejna mhux biex jiġġudikana. San Ġwan fl-Evanġelu tiegħu jgħid Alla ta' l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih isalva. U ma ġiex biex jiġġudika d-dinja, imma biex jisalva. Allura bil-fors li ġrija tal-miliet timlilna qalbna b'ħafna ferq u b'ħafna tama. Jiena nixtieq nawguralkom, però jekk ġara xi ħaġa din is-sena, min qal bħall-Ingilterra ħafna minnhom qalu Christmas is cancelled. Ma kienu qed jifhmu għall-parties u għall-affarijiet oħra u għall-affarijiet dawn. Imma ħafna nies irrealizzaw l-essenzjalità tal-miliċċju. Hija relazzjonalità, hija tieħu ħsieb min għandu bżonn xi ħaġa, hija sempliċità. Infatti l-ewwel qari tapproċċ ħafna mill-profeta li Alla jrid ikun il-maħbub tal-poplu tiegħu. Il-Ġerusalem jgħidilha ma jgħidulek iktar il-mitluqa, imma jgħidulek għax kti fiha. Alla jrid jidħol fih biberija magħha. U dak li kienet jgħid Mario tal-miliet storiku u l-miliet issa dik ngħixuha fl-avvent, u aħna nkunu nistennew li se ngħidu nistennew miġġi oħra. Nfakru l-ewwel miġġa ta' Ġesu fl-istorja u ma nifhmuhiex il-sinara kbira kif Alla jsir u jgħid minna. Imma niftħu qalbna bil-fidi biex jiġġieb ġewwa fina biex nilqgħu. Waqt li qed nistennew jerġa' jiġi u jagħti jġudikana u jagħti l-milja anke tas-salvazzjoni. Issa dan huwa l-mument jekk fejn il-kelma ssir talba, u għalhekk nistedinkom li niftakru fil-bżonnijiet tagħna u ta' kultura tal-Knisja u tad-dinja fuq li nagħmlu talba spontani. Mullej, nitolbok li tattakka l-egoizmu tiegħi. U tini intenzjoni retta li dak li nagħmel biex tidher il-glorja tiegħek. Għatini s-sinċerità miegħi. Miegħi nnifsi u miegħek. Nippreżentalek ħajti, il-ħajja tal-familjari tiegħi, tal-ħbieb, tat-tfal, tal-neputijiet. Tara l-koll. U sibna l-tmuni. Għadam. Isma'na, u kollej. Molej, jena dal-momenti kif għana restini l-axħar ta' s-sena, nirrifletti ftit fuq il-ħidma ta' sħabi għonek, id-dejli Muscat u kollegi l-oħra kollha, x-xogħol kbir li għamlu matul din is-sena, nirringrazzjak tal-opportunità li nikkollabra magħhom fil-waqt li naraf minkejja l-isfidi kollha li ltaqgħu magħhom għall-ħidma kbira li għamlu
dejjem għal-ġid tal-oħrajn għax wara kollu dak u l-iskop tal-Aġenzija li jsir il-ġid fost it-tfal u żgħażagħ u l-familji tagħhom. Għalhekk it-talba tiegħi hija sens ta' apprezzament kbir ta' ringrazzjament lill-Alla għall-ħidma kbira li għamlu sħabi. Bambin Ġesu, għal-Papa Franġisku, ir-raja spiritwali tagħna u s-saġerdoti kollha ta' pajjiżna biex jissoktaw biex għandru l-xara tajba tal-miġjan tiegħek fostna. Nitolbu. Bambin Ġesu, nitolbu tinna bid-don tal-erf infinit tiegħek lil dawk li jmexxu d-direttorati u d-dipartimenti tal-edukazzjoni, il-kolleġġi u l-iskejjel biex iħallu lilhom infushom jitmexxew minnek u mhux mill-fruwat tad-dinja. Nitolbu. Bambin Ġesu, nitolbu għad-dirigenti u l-impjegati kollha tal-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu u l-familji tagħhom ħalli qalbhom timtela bil-mħabba u l-paċi li kien hemm fl-ar ta' Bethlehem. Nitolbu. Bambin Ġesu, nitolbu għat-tobba, l-infermiera u dawk kollha li qegħdin jaħdmu biex iwaqqfu l-pandemija COVID-19. Għamel li huma jaqdmu b'mirjietom, dedikazzjoni, ħeġġa u tjubija. Nitolbu. Bambin Ġesu, nitolbu kat-tfal kollha ta' Malta u Għawdex u d-dinja kollha, speċjalment dawk li għaddejjin minn żmien imqallef minħabba l-imxija. Għatihom kuraġġ iħarsu l-qudiem tama, imdawlin mid-dinja tal-qalb tajba tiegħek. Nitolbu. Gloria, gloria, gloria lil mulej, twilet fina Kristu il-fedej. Gloria, gloria, gloria lil mulej, twilet fina Kristu il-fedej. Inna ħafna nistennew illi jasal dan iż-żmien, issa fl-aħħar l-anġli ġew iħabbru lil-ħolqien. Gloria, gloria, gloria lil-mulej, twilet fina Kristu il-fedej. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom kun jagħtu fl-Alla l-missieri jistaqgħu. Kiva tiegħek mulejl għall-offerti tagħna biex it-qalbina tagħna bihom tnaddafna minn ħtijietna u jkun jistaqbilna nistennew b'hemm safi għall-miġja glorjuża ta' ibnek, Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsalta għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna il-fuq. Niżoħħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa uxira tas-sew missier qadis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr b'ibnek l-Aziz Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li biħamilt kollox, li jinbattulna bħala Salvatur fed-dej, ma'mudninem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marja Verġini. U għatemm ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jrina l-għaw minn għal-ħajja. Għalhekk mal-anġeli u l-qaddisin kollha jinxandru l-glorja tiegħek u b'leħen wieħed intennu. Qaddis, qaddis, qaddis. Qaddis tassew inti
nisalek li tolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-derm tibnek l-Aziz Sidna Ġesu Kristu. Meta din se jingħata biex minn rajħ imbagħad jieħal ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal. Ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mara dik l-aħħar kanċi reġgħat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal. Ħudu xorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demmi x-xerret għalikom mal-bledmin kollha għal-maħfra tad-dubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fin. Huwa għamil bejn il-wiet għax il-mulej. Kull il-kopatmi, kull il-sin jisqal, Ġesu il-mulej. tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u radulek ħajra xoġbok til-għana u d-diemek biex naqduk. U ċakontan ntolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, jenna nitqablu bil-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, u taf l-imħamma flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Softana Charles, mal-Sof Joseph li jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-għawmien, nofrija l-mejtin tal-familji kollha tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sibħ tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk. Għattililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazzara u mtgħallda Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sal-limitu tad-dinja. Għamilni magħhom, infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, natalilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu u ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Ewwiti bil-qalb intennu talba li għallimna Ġesu. Missierna, li jinti fis-smawi, li taqdes ismek, tiġi saltrat, li kollha li tinti fis-sema biflak. Obsnat mal-juri Għallisna ntolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex ikunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, għandna nistennew nittamaw lejla u miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slieb, nagħtikom is-slieb tiegħi, la tħares lejn nubietna, tħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija istimulaqda li inti trid fiha, inti li tgħixu s-saltana dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej, u dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi xurxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna li. Ħaruf ta' Alla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna li. Ħaruf ta' Alla li tneħħi l-nubiet tad-dinja. Dan
u l-ħaruf talla dan u li neħħi d-nub tad-dinja ħin jindawk li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. taħseb Marija iju tħannen li xkejkna tarbija li taħseb Marija iju tħannen li xkejkna tarbija jien kont tfajla bħall-oħrajn nejxa l-kwiet u bot mill-lajn imma ġi leħen mis-sema iħabbar li slim buena titaħseb Marija iju tħannel xkejkna tarbija titaħseb Marija iju tħannel xkejkna tarbija Dan Ġesu li qiegħed miegħi, intom taħsbu li hu tiegħi, ma jien naf li dit-tarbija tal-mulej hija l-Messija. Taħseb Marija iju tħannel xkejkna tarbija, taħseb Marija Għandel iċkejkna tarbija Kollox f'qalbi nżomm mistur Għalkemm blemna f'lija tfur L-Alla tiegħi tani l-ferħ Fil-problemi tani s-serħ Taħseb Marija Iju tħannel xkejkna tarbija taħseb Marija Iju tħannel xkejkna tarbija Issa liturġija titlob mument ta' skiet, ma jkunx hemm kant. Fejn aħna nirriflettu u nħallu din l-imħabba ta' Ġesu u li tant iħobbna tinżel fil-qalb tagħna. Ħadd ma jħobbna daqsu. Forsi toqrob omna ma daqsu ħadd il-veru. Mela noqgħod kwiet. Bambin Ġesu, nruddulek ħajr tal-li oġbok tiġi tagħmar fostna bis-saħħa tas-sagrament tat-qarbin. Għamel li nimxu dejjem fuq il-passi tal-familja mqazza biex meta jasal il-waqt nissieħbu magħha fis-saltna tiegħek. Amen. Amen. Nitormu. Issa li ħadna ir-ruħ bid-don tiegħek tal-ħaġeb,
Tina mulejli fl-ħimtajja għattu li timaddes tibnek jokkol ferra kbir niksbu d-doni tiegħu ta' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel nagħtikom il-barka tal-għodu fuq Facebook rajt il-messaġġ li ta' ir-rettur ta' San Luigi lill-allima u lill-istudenti. Fost oħrajn għalilhom din il-ħaġa għallhom isma' kellna tliet xhur diffiċli ħafna. Mux kolħat qabel anka ma li għamilna ġandun, zemmew ġimma tfal id-dar u ġimma d-dar, insomma, għalim ma kena rizultat li ma tanċ kienem infezzjonijiet. Pero li t-teachers u t-tfal għallu, striħu issa, hudu ftit mistriħ. U naddi għalilkom jinn dal-messaċ ta' miqiet fl-għalqa u għalilkom striħu, hudu ftit mistriħ. Nawgura għalkom bidiet, familja sabiħ, fil-ċirkustat. Il-mulej ma'kom. Nerkom għalla lista kollox, il-Missir, il-Bibel u l-Spiritu Santu. Madħutu għiexu fil-paċ ta' Kristu. O lejta sir, lejta l-miri, lejla aziz, Addis, dawlet is-sema il-kelba li ħabbret il-fidwa tal-bniedem imdien. Kristu huwa mħabba bla